Stħarriġ tal-Kummissjoni Ewropea wera li Malta kellha l-ogħla livell ta' ottimiżmu fost il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea. L-istħarriġ li sar fl-ewwel ġimagħtejn ta' Novembru fost 1500 kumpanija u 1000 familja wera żieda ta' 3.5% meta mqabbel max-xahar li għadda. Dan huwa l-ogħla livell ta' ottimiżmu għadd osservat f'dan ix-xahar minn meta beda l-istħarriġ fl-2002. L-akbar ottimiżmu spikka fost l-operaturi fis-settur tas-servizzi f'pajjiżna li jinkludu kumpaniji fis-settur finanzjarju u tal-gaming. Ħafna operaturi sostnew li għandhom aspettattivi aħjar għax-xhur li ġejjin minkejja li diġà marru tajjeb fix-xhur li għaddew u qed ibassru li se jkomplu jżidu l-ħaddiema fix-xhur li ġejjin. L-istħarriġ juri li fil-qasam tal-bejħ bl-ingrossa l-operaturi qed jistennew żieda fil-bejħ u b'hekk ser iżidu l-impjiegi, filwaqt li fl-industrija l-kumpaniji qed ibassru titjib fil-produzzjoni. Fil-fatt dawn il-fabbriki qalu li għandhom ordnijiet blura għal 8 xhur. Fil-qasam tal-kostruzzjoni skont l-operaturi kien hemm żieda qawwija fl-attività u għalhekk hemm min se jfittex illi jħaddem aktar nies. Fil-fatt in-negozji tal-kostruzzjoni irrapportaw lill-Kummissjoni Ewropea li għandhom xogħol blura għal 7 xhur. F'Novembru il-familji f'pajjiżna baqgħu fost il-ftit fl-Ewropa li qed jgħidu li l-qagħda finanzjarja tagħhom se titjieb. Ħafna familji jħossu li l-ekonomija kibret tant li qed jistennew li l-qatt ser ikompli jonqos. Filwaqt li madwar l-Unjoni Ewropea jeżisti pessimiżmu fost il-konsumaturi, f'Malta hemm l-ogħla proporzjon ta' nies li qed iħossuhom f'pożizzjoni li jagħmlu akkwisti relattivament kbar bis-saħħa tal-qagħda finanzjarja tajba illi għandhom. B'reazzjoni l-Gvern qal li l-istħarriġ tal-Kummissjoni Ewropea juri kemm jeżisti sens ta' ottimiżmu qawwi fost il-familji u n-negozji f'pajjiżna. Qal li dan jirrifletti l-fiduċja kbira li jgawdi l-programm ta' ħidma tal-Gvern fil-kamp ekonomiku.